L-impenn tal-Gvern li jara li l-prezzijiet tal-mediċini jkunu prezzijiet ġusti li jista' jlaħħaq magħhom kulħadd wassal biex fl-ewwel 3 snin ta' din il-leġislatura kien hemm 103 mediċini li rħosu fil-prezzijiet. Ross li f'ċerti każi ilaħħaq il-persentaġġ ta' 60% jew saħansitra mijiet ta' euro. Is-seba' Ross ħabbar aktar kmieni din il-ġimgħa meta fil-jum iddedikat għal konsumatur ingħataw dettalji dwar 18 il-mediċina oħra li ser jorħsu. Ross li f'ċerti każi qabeż l-40%. Fost il-mediċini li roħsu fl-aħħar snin kien hemm dawk għall-kura tal-kanċer. Fosthom Arimidex li tintuża trattament tal-kanċer tas-sider li minn €164.66 raħset għal €66. Tnaqqis ta' €98.66 jew 60%. Il-mediċina Xelodal li tintuża trattamenti tal-kanċer tas-sider u l-musrana l-kbira fost kanċer ieħor raħset għal €190 minn €550. Tnaqqis ta' €360 jew inkella 65% inqas. Hemm miżuri oħra li qed iwasslu biex il-pubbliku jkollu mediċini bi prezz aktar vantaġġuż. Fil-perjodu 2013-2016 ġew awtorizzati u tpoġġew fuq is-suq total ta' 277 mediċina ġdida ġenerika mhux tad-ditta li filwaqt li jħallu l-istess effett fuq il-pazjent jinbjaw bi prezz ferm orħos. Il-Ministru għad-Dialogu Soċjali u l-Libertajiet Ċivili Helena Daqli qalet li dan qed isir bil-proċess ta' dialogu mal-imsieħba kollha. Qed naraw magħhom li jkollna prezzijiet li jistgħu jilħquhom in-nies u rridu naraw ukoll l-aċċessibilità fejn naraw li ma jkunx hawn mediċini out of stock qalet Dalli.